Hallelujah. Nilqawkom eżis aħwa lejla l-komunità ta' River of Love għal messaġġ ieħor ħankomplu nitkellmu kif tħalli l-Ispiritu Santu imexxik. Għal dawk li intom ma tissegwuna sew fuq YouTube, Facebook jew televiżjoni, jekk inti tixtieq kopja minn dan il-ktieb, dan huwa ktieb sabiħ din hija testimonjanza ta' waħda mara li l-mulej orija l-infern u anke l-ġenna. Dan huwa ktieb bestseller madwar id-dinja ġie maqlub bil-Malti. Jekk intom tixtiequ takkwistaw kopja, ikkuntattjawna hawnhekk ġewwa River of Love. Ħalli dawk kollha tixtiequ kopja, tistgħu tirranġaw ma' saħibna hawnhekk. Okay, mela, ejja morru fl-iskrittura, iftħu fit-Testament il-ġdid. Iftħu fit-Testament il-ġdid, ħammorru fil-ktieb ta' Ġwanni. Kapitlu 10. Dan huwa r-raba' messaġġ fuq kif tiġi mmexxi mill-Ispiritu Santu. Kif tiġi mmexxi mill-Ispiritu Santu. Kif tiddixxerni il-vuċi tal-mulej u taraf idu. How to discern his voice and see his hand. Kif tiddixxerni il-vuċi tal-mulej u taraf id il-mulej. Ħanaqralkom skrittura li hija popolarissima magħkom. Alleluja. Ġwanni 10 min vers, ħanibdew naqraw minn vers wieħed ħa. Tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħallielu brigant ma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ, in-naċ minn leħnu jismu. U min hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda biss immhom. Isn't that awesome? Bismek tal-mulej jsejjaħlek. Il-mulej qatt ma ħajt, sorry, tara il-kiti tinkellem mhux lilek. Infatti bħalissa tnallem it-tfal tiegħi, iż-żar tiegħi, kif jisimgħu l-Ispiritu Santu. Kif jisimgħu imexxihom l-Ispiritu Santu għax nemmen dejjem kienet importanti, imma qed ngħixu fi żminijiet li verament importanti li inti tkun taf tiddixxerni il-vuċi tal-Ispiritu Santu. Jekk aħna isimgħuni nitalmu vera tiċċekkja l-vuċi tal-Ispiritu Santu, ċertu affarijiet jiena u inti ma nagħmluhomx. Meta inti tagħmel xi ħaġa li tmur kontra ir-rieda tal-Alla għalik, ħadd tħossok mnikked. Ħanuża eżempju ta' pereżempju, ħa nitkellem b'mod ġenerali, ħa. Ġieli ġralkom xi ħaġa jien naf tmur post, titkellem ma' xi ħadd. U tgħid aħjar ma mort xejn. Jew aħjar ma kellimtu xejlek. Jew aħjar ma ċempilt xejn. Jew aħjar ma bagħad xejn dak il-messaġġ. U wara tidnikken. Jista' jkun anke poġġejlek nifsek f'periklu. Periklu anke fejn tista' tweġġa'. Mbagħad tibda tinduna wara li tkun għamilta, tibda tgħid l-Ispiritu Santu beda jindikali minn qabel. Għalissa jkun ġralek inti lilek ej? Ġralek lilek inti? Onestament qed tgħidli. Jiġifieri inti din il-oħtaw li l-bieraħ kważi kienet ħadd tmur tirrappreżenta River of Love il-ġenna. Beda indikalek, tħares lura indikalek l-Ispiritu Talla li m'għandekx tagħmilha dik biex ma tmurx. U mortu. Jekk inti tinnota, speċjalment bħala Kristjan, u xi kultant avolja ma tkunx Kristjan, l-Ispiritu Talla xorta jipprova jipproteġik. U jkun qed imexxik biex ma tagħmilx ċertu affarijiet għax jista' jkun qed poġġi lek innifsek sew fiżikament.
jew finanzjarment. Kemm hawn nies tilfu flus għax għamlu żball għax għamlu għażla ħażina u l-Ispirtu Santu jkun qed jindikalhom minn qabel. Tagħmilx dik. Min tiġi waħdek ta' nista' ngħidilkom kemm aħna kollha. Kemm minnkom ġieli dħaltu għal xi business u fl-ispirtu tiegħek tibda tħossu mhux qed inħoss nisew fuq din il-business. U għamilta xorta int. Mbagħad titlef. Ġieli ġralkom intom? Taf x'qed jgħalmek il-mulej? Itgħallem isma' leħni. Itgħallem isma' leħni. Għalhekk f'dan iż-żmien li qed ngħixu tagħmel qatt fl-ebda ċirkustanzi għax in-nanna għamlitha, jew għax il-familja tiegħi jagħmluha, jew għax kulħadd qed jagħmilha. Le, tagħmilx. X'inhi, tagħmilx. Ħalli l-Ispirtu Santu imexxi. Jekk għandek ċekk fl-Ispirtu tiegħek, fl-esperjenza tiegħi u anke biblika, tfisser żewġ affarijiet. Jew no, jew not now. Jew le, assolutament le, jew nkella mhux issa. Għax inti tista' tagħmel xi ħaġa premature qabel iż-żmienha, tispiċċa teħħandekkapja dik il-ħaġa. Tista' tkun ħbiberija. Ejdi talba wara Jessa stess minn qalbek, ejdu Spiritu Santu. Għatini koxjenza li kapaċi tisma' tiddixxerni leħnek u tara fidejk. Kif qed tipprova tmexxini, tiggwidani u tallimni. Grazzi mulej li jiena millum il-qudiem il-kuxjenza tiegħi hija sensittiva għal gwida tiegħek. Simawni aħwa. Għax tista' ssarraf ħajtek, ta' di tista' tfisser ħajtek. Fil-bidu ta' din is-sensiela tiftakar kont qedtilkom fuq l-istorja ta' Kathryn Kuhlman. Tiftakru? Meta Kathryn Kuhlman kienet fuq ajruplan u l-Ispirtu Talla sematu jgħid itlaq minn fuq dan l-ajruplan. U telqet. U sfortunatament dak l-ajruplan waqa'. U meta qalula inti kif tlaqt minn fuq dak l-ajruplan? Kif kont taf? Qaltilhom għax il-mulej qalli. Qalula allura l-mulej li lek biss qal. Qaltilhom le bil-kulħadd ta' qal imma jien biss smajta. Itgħallem għalhekk aħna nitkellmu ħafna fuq l-imħabba u hekk għandu jkun. Imma biex inti żżomm il-kuxjenza tiegħek safja, imxi dejjem fil-imħabba, imxi dejjem fil-maħfra, imxi dejjem fil-ħniena, imxi dejjem fil-fidi, għax il-lingwa tal-Ispirtu Santu hija mħabba, fidi. Il-lingwa tal-Ispirtu Santu qatt ma tkun biża', qatt ma tkun dubju, qatt ma tkun konfużjoni. Il-lingwa tal-Ispirtu Santu hija il-frott tal-Ispirtu Santu. Għaqda, ħniena, tjubija, dik hija l-lingwa tal-Ispirtu Santu. Ħankomplu. Qedtilkom ukoll għal dawk li ma semgħunix. Ħatkun diffiċli għalik li tiddixxerni l-vuċi tal-Ispirtu Santu jekk inti ma tkunx midħla mal-vuċi miktuba tal-Ispirtu Santu l-Bibja. Eżis aħwa, jekk aħna qed ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet, issa inna fl-aħħar ta' żminijiet mill-inqas 2000 sena, right? Imma xi darba l-aħħar ħajasal. Issa kien aħna din il-ġenerazzjoni jew le, ħadd mhu ċert, imma jnagħmlu mod jekk u jekk
X'ħanamlu? Kemm irridu nkunu sensittivi għall-vuċi tal-Ispirtu Santu? Help us, Lord. Help us, Lord. U nitlob għalikom biex il-muletikom il-grazzja biex ma żommux nuqqas ta' maħfra, offense, għax dik it-tarxilkom il-koxjenza tagħkom. Kapix? Infatti di tgħidha ta' fil-Bibja naqrawha fl-ewwel Timotju 4. Mela, Ġwanni 10. Vers li ta' min ikun mal-bib li ilu jiftaħ in-naċ minn leħnu jismaw u jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda bismhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxi warah għax jissimgħu leħnu. Eżaż aħwa, ma nafx hekk qatt irriflettajtu jew qatt smajtuni forsi darba oħra ngħidha din. Waħda mill-iktar annimali ċwieċ huma n-naċ. Jiġifieri Alla tgħid li anke jekk tħossok l-ikbar ċuċ fil-fellowship anke inti tista' tisma' leħni. U għedni s-sarħila li fide qudiem Alla, ħobna kollha. Imma jiena ta' spiss intaqa' ma' Kristjan u le passer tlob għalija inti għax Alla jisbak tal-lilek. Tifhem għax jien għandi hotline. Għax għandi il-5G. 5-fold ministry God. Anyway. Amen. L-imma vera, ġedu li. Imma pastor, itlopa, bil-ħaq tamluwiex di. Tamluwiex meta ismaw, meta tuħorġu għal-talb. U l-dawk li kunu, ismaw, dawk li kunu għawnek ministri talla, u xaħat, u timur jiġi jitlob għalik fuq brader, jew sister li huma fdati, sawa, tgħidulhom xle mhux lilek irrid il-pastor. Iktar għalik. Iktar għalik. Għax inti il-fidi issa fil-pastor. Issa vera jien għandi l-Alla, imma dak li qed joħroġ jew l-istess Alla għandu hija da. Għodu attenti għax tista' tkun stumbling block għalik dik. Niftakar infatti Benny Hinn. Smajt storja ta' Benny Hinn, naf li għaw minnu kontra tiegħu, favur tiegħu. Inti ħudd tajjeb u l-ħażin ħarmi. Dak ma kulħadd, imma mhux ma dak biss. Imma aħna dejjem irridu nonoraw u nirrispettaw u nħobbu dak iva. Anyway, li tafu li dana jiena nemmen li huwa bniedem talla, Alla jużah u anka li berikni tex kemm il-darba u l-crusades tiegħu kont imur ma kont l-Amerika murhom u ħanejdulkom l-ewwel li hemmhekk li kien hemm dak il-crusades ftit rajt fiha fid-dinja. Ftit. Infatti kważi xejn. L-iktar li qarrab u simili ħafna kien Maldonado. L-anointing li kan mbagħad spiċċajt skoprejt li Benny Hinn tala fuq Maldonado. There's a connection. Anyway, ma għax iġed ngħidha di. Għax l-istess Benny Hinn li Alla użah anke kien ġie Malta, perfett mhux bħal ħadd. Imma vessela Alla. Sawwa kien għamel żmien b'daru juġaw. Mela inti għax tipritka l-fidi, għalmet tipritka biss tipratika l-fidi, anke inti tipratika l-fidi, tipratika. U spiċċa telet waħda anzjana, li forsi ma tantx tidher anointed, m'għandix xi sut sabiħa. Qed tifhem, telet fuq talbet fuq daru fi. Qed tifhem? Nagħmel ruxmata xhur jekk mhux snin jafdal il-mulej who is standing on the word for healing. Mbagħad ġiet mara anzjana forsi di. Favi. Sempliċement qed nagħlimkom hija di. Li tillimitawx lill-Ispirtu Santu. Itgħallem kun sensittiv
għal kif imexxik l-Ispiritu Santu. Jekk l-Ispiritu Santu huwa Alla nnifsu, huwa l-Ispiritu tal-missier, l-Ispiritu ta' mħabba, l-Ispiritu Santu għat-tajjeb u għal-ġid ħajmexxik. Mhux ħajmexxik għad-deni. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Ma jekk aħna l-Bibja tgħidlek Alla huwa dawl, fi Kristu jiena u inti dawl, mela aħna li aħna dawl fi Kristu, aħna għandna nistennew u nippretendu li ma nimxux fid-dlam, ma nimxu fid-dawl. Issa, id-dlam jista' jfisser dnub, però d-dlam jista' jfisser ignoranza. Jew nuqqas tarfin. Mela jekk jiena u inti dawl u nagħmlu fid-dawl, mela jiena nippretendi bħala wild talla u bħala ċittadin tas-Saltna li jiena m'għandix nimxi fid-dlam, imma nimxi fid-dawl, fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħi. U għalhekk inti titlob il-mulej biex imexxik u jurik għax Alla ma jridek tkun fl-ebda erja f'ħajtek fid-dlam. Amen. Alla jrid itik għarfien u jdawwallek triqatek. Amen. Alleluja. U ħanejdilkom xi ħaġa oħra żgħu, żemgħuni moħħkom. Xi wħud minnkom, kollha kemm minnkom, ma speċjalment intom li intom fil-business. Jekk titalmu tisimgħu l-Ispiritu Santu, ħanejdilkom xi ħaġa kbira the size of God. He will make you rich. The Holy Spirit will definitely never make you poor. He will listen to the Holy Spirit. Speċjalment jekk qalbek hija assaltna iktar u iktar. Ovvjament, Alla mhux ħajamlek sinjur biex mur taħroqhom droga, jew prostituzzjoni, jew xi xogħol. Imma jekk inti qalbek għal Alla u tfittex li toġob il-Alla, tfittex is-saltna tiegħu u r-rieda tiegħu. Sewwa, u inti fil-business, Alla jagħmlek sinjur. Mhux qed ngħidlek li għada ħasseħ għalkemm tillimitawiex. Għax Alla xejn possibbli. Amen. Nħobb ngħid testimonjanza ġieli qedtilkom. Brother, parti minn dil-familja, għakem bħassa long distance relationship, għax ilu naqma jieċ. Imma, kien għalli pastor, għalli għanna tan dejn il-familja tijaj, għalli naqsab ħan il-ħaqni xieħ u wara l-pensjoni nkwadnet nħallas id-dar. Alla ġablu qoddimu opportunità ta' biex jagħmel il-flus f'xi ħaġa li ju m'għandux ma jaf xejn fuqha. Immaġina kieku lili jgħid li hemm opportunità l-Ispirtu tal-Alla ta' teacher tal-mezz fil-primarju. Naħseb l-ewwel ħaġa ma nagħmel I rebuke the devil jien. Sewwa. Għaxejn kif jiena you got the wrong person. Ovvjament, u s-probabli mux ħajamel hekk, imma xi diffieri qed ngħidilkom. Però ma għandikom eżempju. Jiena meta kienu jgħidu li il-mulej għandu ħajkollok knisja Malta, konna jgħidu in Jesus' name I rebuke that Satan. How many times you've been rebuked before you ever came here? Imma l-Ispirtu Santu jekk jaġi jagħmel l-Ispirtu Santu ħajkompli jerġa' jgħidli. Ħajkompli sakemm ħajkompli jiġi, ħajkompli jindija, ħajkompli dej, ħajkompli. Jgħid tkun minnek wara ftit titlaq. Jkun l-Ispirtu Santu ma titlaqat. Issa, imma u dal-brother ġietu opportunità, immaġina per eżempju, intom tmaħlu fl-alumilju u jgħidlek per eżempju ma nafx, jgħidlek mur assistenta mal-Prim Ministru. M'għandix kwalifiki, ma ġiet l-opportunità, u Alla fedaħlek dak il-bib. U inti kollox jgħidlek tagħmelix. Imma fl-Ispirtu tal-Alla jgħid, tgħid istra ma nafx għalax jisu il-mulej jrid nagħmilha di. Issa ovvjament l-Ispirtu Santu qatt ma jgħidlek tmur xi ħaġa kontra l-Bibbja, biex ma marrux fil-ħmeriji. Għana nitkellmu fuq affarijiet li m'hemmx miktubin fil-Bibbja xi ħaġa personali għalik di. Sewwa.
f'sena il-business deal li Alla ġablu ħallas id-dejn kollu li kellu fuq id-dar li qalli li jkun għadbaqalu xi 40 sena oħra biex ħallsu kollu. One Holy Ghost opportunity. Kun sensittiv għall-Ispiritu Santu. Iktar ma timxi f'obbedjenza, iktar ħad kollok l-Ispiritu tiegħek, kuxjenza tiegħek, faċli tiddixxerni l-funċi tal-Ispiritu Santu. Alleluja. Mela aħna jina u inti, l-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 7. Jekk aħna nimxu fid-dawl bħalma hu fid-dawl, morru wara għax hija skrittura sabiħ immens, infatti morru wara. L-ewwel Ġwanni kapitlu 1. Iżda jekk nimxu fid-dawl, ovvjament mhux qed jirreferi għal bozza ta' dew laqqas tubu. Qed jimxi ġifieri fl-arfin, fid-dawl. Id-dawl, l-arfin tad-dawl, id-dawl tal-arfin. Jekk nimxu fid-dawl, kif inhu fid-dawl hu stess, isimgħu għadi. Aħna nissibħu fl-imkien. Bl-Inglis jgħidlek we fellowship with one another. Infatti just a side note, għal dawk li jaħsbu li m'għandhom bżonn iktar fellowship, you're no longer walking in light. Aħna nissibħu fl-imkien, mela kull min jimxi fid-dawl jixxierek fellowship. Quddiem ta' Ġesu Kristu ibnu jnaddafna minn kull dnub. Kulħadd jgħid wara jgħid l-Ispiritu Santu jien nistenna li inti tmexxini fid-dawl tal-arfin, tmexxini bil-vuċi tiegħek mal-kuxjenza tiegħi safja permezz għad-dem ta' Kristu. Morru fil-ktib ta' Ġobb 33. Ġobb għal min qed ifittex xi xogħol aqraw il-ktib ta' Ġobb. Smajtet mid-darba u xorta it's funny. Alleluja. Jekk xi ħadd jgħidlek mur il-job center. Liema kapitlu? Vers 14. Alla jitkellem darba u kelmtu ma jtenniex. Isimgħuni aħwa. Nixtieq nagħmel sensiera ta' talin fuq dan. Fil-ħolm, f'xidera bil-lejl, x'ħin jaqa' n-nas fuq il-bniedmin u jkunu reqdin fuq frixhom. Dak il-ħin Alla inebbaħhom jew ikellimhom u bitwiddib ibeżżagħhom biex idawwar il-bniedem minn triq il-ħażin u jħarsu mill-gburija biex iħarislu ruħu mill-qabar u l-ħajtu milli taqsam il-ħondoq. Mela jkellmek bil-Ispiritu Santu, ikellmek bil-vuċi, ikellmek bil-ħolm, ikellmek bil-viżjonijiet. Dawn huma modijiet kif l-Ispiritu Santu jkellmek aħwa. Ħana minna parantesi għax ma nixtieqx noqgħod nistenna sakemm jasal dak il-jum li noqgħod nagħlem fuq il-ħolm. Jekk ikollok xi ħolma ta' twissija, xi ħolma li tara xi ħaġa xi periklu, jew ġej fuqek, jew fuq xi ħadd li taf inti, tħallix torqod, u laqqas inti ma torqod, dak il-ħin u itlob kontra tagħha, itlob għal protezzjoni ta' dak il-brother, għal dak il-sister, għax fil-familja tiegħek stess, għalik innifsek. Itlob għal protezzjoni tal-Alla u kisser dik l-iskema tal-għadu għax dak Alla qed juża l-ħolma biex iwissik. U kissira f'isem Ġesu Kristu. Alla jkellem lill-poplu tiegħu fil-ħolm. U dik mhux ħaġa tat-Testament il-Qadim,
tafu li anka fl-Ispiritu Santu jgħidlek li meta l-Ispiritu Santu jiġi fuq fl-aħħar ta' żminijiet fuq il-poplu, nisa u rġiel, żgħażagħ kbar u żgħar, jitihom viżjonijiet u jitihom ħolm. Dinja mod ieħor kif l-Ispiritu Santu jkun qed ikellmek. Alleluja. Jiena u inti irridu nitgħallmu nkunu bħal radio illum il-ġurnata kollox digital. Imma tiftakru meta fi żmien meta kien kollox manwali, mekkaniku, toqgħod iddawwar ir-rota sakemm issib iċ-channel, titjunja, jiena u inti qisna dik ir-rota. Sakemm issib iċ-channel, il-vuċi tal-Ispiritu Santu taqbad is-signal. Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin 14, hemm barra fid-dinja hemm ħafna ilħna. Hemm ħafna ilħna. Il-ħna partiti, il-ħna ta' dinja, il-ħna medikali, il-ħna zina, il-ħna droga, il-ħna reliġjużi. Hemm ħafna il-ħna. U inti titgħallem bħalissa qed nara is-sensiela ta' Superman and Lois. Ġieli rajtu? Ħobbu taraw Superman and Lois? Bħalissa wasal session 7 fejn Superman Lois għandu żewġ subien u għed minnhom għandu l-istess għandu ċertu poteri f'daw it-tfal. U dat tifel qed jiskopri issa li għandu poteri speċjali jisma' in mod bioniku, jisma' kollox. L-tifel tiegħi jgħidlu le ma nixtieqx ta' dik id-don. Tisma' kollox. Le. Żgur tiġġennin, tisma' kollox. Ma kieku għad nisma' lilkom tgħidu kontra tiegħi. Amen. Imma mbagħad, ovvjament għax il-film jiena dik qedtilu l-tifel ġożetlu ma rridix ta' id-don. Toqgħod tisma' l-istorbji, l-karozzi, ajruplani, safar, il-ħna, il-ġen kieku mamma mija. Imma mbagħad għallu ma stenna ftit. Għallu miss inti titgħallem titjunja biex tisma' sound li int għandek bżonn tisma'. U f'ħin minnhom uża dad-don għax beda jitrenja kif għax meta jneħħi daw il-kuffja kbar jismarux ma dafa u beda iġennuh li l-ħnaħ sejjes minn kollox ħajra safar kelb jibba minn kollox nies jitkellmu l-arja. Ma beda jitgħallem u din hija reali għalik u għalija. Beda jitgħallem kif dan id-don issa jużah b'mod laser ħalli jaqbad il-leħen li għandu bżonn. U missieru kien fil-periklu, it-tjuni għaf missieru u marjien lil-xaħad biex jaħilu l-suħajtu mill-mewt. Jina winti nisimaw ħafna l-ħna. Iridu nitalmu nitjunjaw ismiħtana biex nisimaw xetjejt il-missier ħallinejnu lil xaħat li għandu bżonn l-għajnuna tiegħek jista' jkun f'sitwazzjoni fatali. Min jaf dawk in-nies li ħelsu għalilek il-bieraħ? Jaqqas għandi dubju li Alla mexxihom biex jiġu ħdejkom. Halleluja. Kemm importanti jaħwa li jiena u inti ikonna widna mhux dil-widna, il-widna tal-Ispirtu. U hemm eżerċizzi, pereżempju, it-tifel tiegħi peress li qed nagħlmu fuqha bħalissa kif jisma' l-Ispirtu tal-Alla. Qedlu għalli li qatt ma jkellimni l-mulej, qedlu le. Qedlu inti ma tisimgħux. Qedlu ma u bdejt infehmu kif qed infhem lilkom jiena nagħmel l-exercises ma' tagħkom nagħmlhom ma' tfal għadhom. U believe it or not, it worked. And I was sweetly surprised actually. Għax tafx għalli ġozaja. Qedlu għamelek kekku għed. Qedlu isma. Qedlu waħda mill-eżerċizzi fittex il-kwiet.
fittex momenti li tkun waħdek mal-mulej. Sewwa, fittex il-kwiet ħalli inti tibda tiddira, tiddixxerni l-vuċi tal-Ispiritu Santu. Qedlu ma toqgħod taħseb fuq xejn, qedlu stay quiet. Qedlu smajt xi ħaġa? I'm incredibly blessed, aħwa. You will not believe it, but you will believe it. Laqqas temnuni x'ħanajdilkom. Xrajna issa fil-Ġwanni 10. Jien insejħ in-nax tiegħi biex imhom, tafx qalli t-tifel tiegħi. Ma rejtulix ta' dik is-skrittura. Qalli I heard Josiah. Qedlu bni, qedlu taf li inti dak li qed tisma' hija fl-iskrittura. Qedlu laqqas sajt smajt xi ħaġa aħjar minn hekk. Taf li inti ma nafx min kienet għamlu riċerka that the sweetest thing to your spirit is your name. Ġili notajt meta jgħidulek bismek qalbek jisanda tferferek bil-ferħ meta jsejħulek bismek. Għal dawk li tħobbu l-laqmijiet mhux dnub, imma Alla ma jsejħlekx bil-laqam ta' Alla jsejħlek bismek. U meta l-tifel il-bieraħ stess għamiltulu dal-eżerċizzju. Għall-ewwel darba li qalli qed jirnexxieli nisma' smajt xi ħaġa fl-ispirtu tiegħi. Qedlu x'għallek? Qalli I heard Josiah. Qedlu bni, taf li smajt. Hija vera minn Alla taf li Alla jsejħlek bismek. Dan huwa tifel ta' 10 snin qed jitgħallem jisma' l-Ispirtu tal-Alla. Taf lilek il-mulej jsejħlek bismek? Jista' jgħidlek binti jew ibni, my dear son, my precious daughter, jista' jgħidlek hekk. Imma jsejjaħlek bismek. Għamluha, ovvjament naf li wiswis probabbli ħafna minnkom ma tgħiduli ovvjament sejjaħli bismi. Imma anke jekk taħseb li imma dak minn ġej minn moħħi, għas jekk taħseb li ġej minn moħħok, xorta jkun ġej minn Alla, għax veru bismek ħajsejħlek. Vera bismek ħajsejħlek. Ma dawk huma eżerċizzi. Inti tfal, inti l-missier, il-ġenituri, meta jgħalmu l-ġenituri jitkellem. Meta jiena nitkellem ma' tfal, meta jkunu babies kif titgħallimhom. Gu ga ga ga, hello dudu, qalbi bubu. Għumu qalu gu ga ga. Issa immaġina kieku ta' 10 snin gu ga ga. Iħajs la jepa. Allura il-mulej jibda jibnik ftit jibda bi kliem sempliċi biex jitrenjak tisma' u tiddixxerni il-vuċi tiegħu. Inti x'taħseb li ħajjgħidlek isma' mort inkellem għal President tal-Amerika llum u bdejt ngħidlu isma' m'għandekx tagħmel hekk u din il-liġi din. Inti taħseb ħajġi jgħidlek il-President. Ħajibda b'affarijiet sempliċi. Affarijiet bażiċi. Ma passer pereżempju smajt fl-ispirtu tiegħi I love you. Tajjeb smajt. Tgħid mhux ħajlek I hate you, I can't stand you. Mela, ibda ringrazzja Alla li qallek li smajt I love you. Kama onestament, kama minnkom ġieli smajtu, inħobbok ibni. I love you son, I love you dad. And when you hear it, everything will change. M'hemm bżonn tisma' xi rivelazzjoni ta' minn hawn għawdex. Just son, I love you. And your day is set. That's it. That's all I need to hear. I'm loved by the Father. Hallelujah. Grazie Gesù. Hallelujah. Gloria al mulej. Alla irid ikellmek. Alla qiegħed ikellmek.
u hija x-xewqa tiegħu li jkellmek. Believe it or not, fil-ġisem ta' Kristu u anka fid-dinja, waħda mill-iktar ħaġa diffiċli li ħafna nies jaċċettaw biex jaċċettaw f'ħajjithom hija propja dik. Kontu tafu għadi? Hija propja dik. Hija waħda mill-iktar ħaġa li n-nies isbu diffiċli biex jaċċettaw. Jekk ara ħafna erħila li għandek xorta ħafna Kristjani ma jemnux fil-fejqan illum. Imma ħafna jaslu biex jaċċettawha. Mirakli jaslu biex jaċċettawha. Waħda mill-iktar ħaġa l-inqas aċċettata fil-knisja, fil-pulpti, fl-iskejjel anka Kristjani, minn isqfijiet, minn papit, minn assassin, minn pastors, sal-lum il-ġurnata. Murajt pastor ta' ċertu denominazzjoniet, jgħidlek, u għidlu Alla kellimni, jgħidlek jgħidlek żgur. Jekk tgħidlu Alla fejjani, praise the Lord, brother. Jekk Alla salvani, oh, praise Jesus, hallelujah. Alla kellimni. Sure. Isn't that amazing? Hija l-iktar ħaġa jew l-inqas ħaġa aċċettata li Alla jkellimna. Taf li inti hawn pastors, jekk inti tmur tgħidulhom li Alla kellimni, jaddu gżuffjet. U ġa qalbi nibda ngħid allura dak kif sar pastor? Min qallu biex isir pastor? Jekk għażel Alla ma kien jafek Alla se. Iċ-ċirkostanzi. Infatti, għalhekk ċertu denominazzjonijiet ma jemnux bla apostlu, bla profeta. Jemnu pastor u teacher u forsi evangelist. Għax dak huwa l-unika ħaġa li d-denominazzjoni tagħhom tipproduċi. Allura jekk inti tittaqdil Alla tisir bil-fors wieħed minn dawn tlieta. Ma jafux li Alla jista' jsejħlek biex tkun profeta. Issa jekk Alla ħajsejħlek biex tkun profeta, l-ewwel ma ħajjgħidlek hija mmur iknes il-Knisja. Il-kunċett huwa li qgħod attent għax Alla ma jgħidlekx affarijiet biex inefħek imma biex jibni l-Knisja. Żamma f'moħħok di. Imma iva jista' jkun li sejħlek profeta, imma ħares lejn il-Bibbja kif il-profeti jiġu rekonoxxuti, jew l-evangelisti kif jiġu rekonoxxuti, jew l-apostli kif jiġu rekonoxxuti. Anyway, jissajħa tista' tkun hemmhekk imma titla taraġġ ta' mhux titla taraġġ fuq, titinżel taraġġ f'frakċi propjament. Ta' aktar umiltà, aktar qadi, aktar responsabilità u aktar umiltà. Imma iva mela, imma sku. Anka ċertu denominazzjonijiet, enti kif mort l-Afrika għax id-denominazzjoni batitni. U jekk Alla għalek mur iċ-Ċina, x'inti tagħmel l-Afrika? Dan qed nallimkom blajnuna Alla ta' ġifieri għax dawn l-affarijiet li aħna nitalmu illum għadek ma tafux li forsi aħna narawhom bħala basic kemm huma big deal f'ħafna knejjes. Kull rispett lej il-Kattolċi. Murejt qassis Alla kelmek. Mhux kelma u jgħid ħmerijiet. Eċċezzjonijiet hemm għax eċċezzjonijiet jeżistu kull imkien. Meta darba il-mara tiegħi qalet raġel reliġjuż, persuna reliġjuża li kellha ħbiberija miegħu. Meta qaltlu li il-mulej kellima, allura l-mulej għallek intant wieħed mhux kattolku għalek biex toħroġ minnu. Kieku għalek jrid tkun kattolku. Għaxan meta l-mara tiegħi intaqgħet miegħi. Mara titlob biex tara kien ġej mill-mulej. U għajklu mulej orini. U l-morarija ta' fuq, ħafna minnkom il-testimonji ta' fuq. U meta mara titkellem ma' wieħed reliġjuż, Alla li ma jistax ikun kieku jkun kattolku. Kapix? Kull rispett ġifieri.
Naf li hemm minnhom ħafna minnhom iħobbu lil mulej ukoll. Imma l-Ispirtu Santu eża saħwa. Tillimitawx. Imma tidu tkunu tħobbu l-kelma, tidu tkunu tħobbu nies jitħobbu l-kelma. Ismaw irġiel, ħanejdilkom ismaw irġiel moħħkom. Irġiel intom hawn u irġiel intom fuq YouTube u Facebook. Toqgħodx tibni relazzjoni tiegħek ma' Kristu bil-medjatura il-mara. Toqgħodx tibni ir-relazzjoni tiegħek mara bil-medjatur ir-raġel. Inti irid ikollok relazzjoni intima ma' Kristu. U di qed ngħidha għax nara ħafna. Nara koppja jew ir-raġel jiddependi fuq il-mara jew il-mara tiddependi fuq ir-raġel. Issa, għejnu lil xulxin, dak ovvjament, mela le. Għejnu xulxin. Imma affarijiet inti li jint għandek bżonn tismagħhom minn dirett minn Antella, mhux minn il-mara. U ħanejlek ta' raġel, mara, jekk tgħidilek il-mara taħsebha darbtej. Jekk jgħidilek ir-raġel tmur is-sumu titla' fuqha, jekk jgħidilek Alla jissamrek u tagħmilha. Amen. Jekk il-mara li tgħidli għax il-mulej, mara tgħidha dik. Imma jekk Alla jgħidha lili. Yes! Kapix. Amen. Irġiel u nisa, koppji, jekk tridu żwieġ tagħkom ikun imsaħħaħ spiritualment, make sure li intom it-tnejn kondom relazzjoni b'saħħitha fil-mulej. Amen, speċjalment jekk intom għandkom ix-xewqa u s-sejħa li taqdu l-mulej f'ministeru. U plus, l-Iskrittura x'tallem, meta tnejn jimxu flimkien bl-istess livell ta' spiritualità, jekk jgħid jiġġarraf li ħalli huwa b'saħħtu jarfa'. Jekk it-tnejn mhumiex l-istess indaqs fil-mulej. Jiġġarrafu u jiġbed lilha magħha għax mhix b'saħħitha dik. Jew viċi versa. U mhux b'saħħtu, imma b'saħħitha mela ħadet gambetta mela iġbdu miegħu. Le, jekk jiena l-mara tiegħi tuħu gambetta spiritualment. Jiena f'isem Kristu mhux ħanoħodha wkoll nerfaħħa u nerġa' ngħinha terġa' tkun f'posta fi Kristu u viċi versa. U hekk huwa iż-żwieġ hekk hu. Anka ħbiberiji fit-tul, jekk inti dik il-ħbiberija mhix qed tgħinek, jew qed tixbdek l-isfel, jew qed taħliħinek. Anyway, dik hija xi ħaġa differenti imma tajjeb importanti li tkunu tafuha. Halleluja. Mela jiena u inti jridu nitalmu nittjunjaw għal frekwenza tal-vuċi tal-Alla. L-ewwel frekwenza il-bibja. It-tieni frekwenza hija il-vuċi personali intima lil mulej kellem lilek. It-tielet mod li Alla juża ħafna biex ikellimna hija ċirkostanzi. Tafu li Alla juża ċirkostanzi biex jgħalmek u biex jigwidak. Jużhom iċ-ċirkostanzi. Alleluja. Grazzi mulej. Niftakar meta il-mulej kien qalli, letteralment kien qalli għaliex ħanibatek in-nord meta kont għadna jgħix l-Amerika u kont ħammur noqgħod ġewwa Minnesota, Duluth. Issa dak kien post fejn jkun madwar -40 cold. Tuħu nifs, isir ġiġa u ta' għasek cold, għasek kesħa. Sewa jekk iżżomm iżnek barra, għable hillek. Le, tant ikun kesħa li jekk toqgħod barra jdibbis, wiċċek jibbis. Ma niftakar darba l-mulej għalli, kien għalli għalix ħanibatek il-nord. U tħol ġokni, u di għara kemm il-mulej kien ta' din testimonianza u niqafaw. Għavolja kelli ħafna aktar xnajt, ma msomma. Kemm importanti tkun immexxi mill-Ispirtu Santu. Meta l-mulej mexxieni,
biex jiena mmur minn Oklahoma, sħuna, il-temp simili ta' Malta, biex nimmuvja nord, Duluth, Minnesota. U l-mulej għetlu jena għetlu mulej għetlu skemmi kesħa fuq, għetlu għammek kif rizatlu jena nobot il-kesħa. Issa għamminni u temminniġ ma tamilla bda differenza. Imma niftakar l-Ispirtu Alla għalli din is-sena mhux ħatkun kesħa bħal qabel. Kif wasal Duluth, Minnesota? Niftakar dejt intaqa' ma' xi sammaħwa fil-mulej u bdejn ngħidulhom jgħidu li hawnhekk tgħix kemm tagħmel kesħa tilhom imma dis-sena mhux ħatkun l-istess, mhux ħatkun daqshekk. Semmek kien jagħmel ħafna silġ. Oli ġifieri anke jinsew il-karozzi. U ġie Jannar, Frar, Marzu, xejn silġ. U niftakar il-mulej għalli qedlu l-mulej tista' tgħidli għaliex qedli din il-kelma. Il-kelma eżatt fi spirtu tiegħi li smajtija di. I'm authenticating my work in your life. Tifhmu dik? Għax anke dik il-kelma mhix ħaġa l nżaħda spiss. I'm authenticating my work in your life. U niftakar qabel ma mort Duluth kien hawn pastor Malta u għetlu ma tafx xi knejjes tajbinu. Niftakar kienu ta' ċertu denominazzjoni pentekostali, dak in-naħat. Għalli huwa ta' għalli hemm tnejn. U ta' nitra, u ħatta miegħi l-Amerika u għax inkod ngħixem. U di litra qatt ma ftaħta. Mela mmur nasal hemm insib post appartament u nibda ngħixem. U mmur ġo knisja jisimha Glad Tidings. U kif naqsal f'din il-knisja, kienet mimlija spiritu, kienet sabiħa, knisja sabiħa. U l-mulej tini kelma għal din il-knisja. U bdejt ngħid imma tgħid ngħidilhom bdejt għadni diħal hawnhekk jibda min jaħbad daqasna fuq. U tħan nistenna sal-lejla u mort. Mort is-service ta' filgħaxija kellhom evening service. U murnet il-pastor, għetlu pastor, jina jgħat hawnhekk ġdid f'din il-belt. Għetlu ġejt bħala żeffin, kont ballarin dakina. U għetlu għandi din il-kelma, għet nħossa fl-ispirtu għalikom għal din il-knisja u għal din il-belt. Għalli brother ix-xerja mal-knisja, x'dak li għattejt inna jtolbu għalih fuq u snin. Mela, immur id-dar. Mur id-dar. U niftaħ di litra minn dan il-pastor kien ħabib tiegħi l-Amerika, għaw Malta. Ma nsibx li l-knisja rrekomanda li biex immur. Tkun propja li dik insertajt mort. Biex inkun rett u eżatt tani żewġ ismijiet. Għalli go this or this one. Kienet waħda minna. Sa kien hemm turrun knejjes taf li. Imma x'qed ngħidilkom bija di? Kemm importanti li jiena u inti nkunu sensittivi biex imexxina l-Ispirtu Santu. Imexxina l-Ispirtu Santu. Niftakar storja malajr ħanitolbu oħra fuq finanzi di. Niftakar meta kontet nipritka ġo knisja. Ġili jettilkom għandu kundi l-istorja ġili jetta. Minni ma nejda. Kontet nipritka kienna revival, kien hemm nies ifiqu, glorja l-mulej, kien hemm xita ta' fejqan, nies ifiqu. U niftakar kont kif jgħidu bil-Malti inħlibt. Intom taħsbu li għaw fuq. Ma tantx illum forsi qed noħodha naqal, ma xi kultant najja. Ġismi jajja jitla l-spiritu fil-sens l-anointing ma tepax fuq il-istess u ġismi jek jajja. Tiġi joħt u niftakar da kien għar kontet kelli bżon ċertu ammont ta' flus għax tinsifer missjoni. U niftakar ġiet oħt fuqi waħda xej kella żmien anzjana forsi kella madwar 70 xi ħaġa. U għart li jitlob għalija u nilek il-verda il-ħin kemm importanti tisma' l-Ispirtu Santu. Għalt li brother itlob għalija u jiena ġeneralment ngħidilhom tiġux wara s-service għax inkun għajjien. Ejjew dak il-ħin waqt li l-anointing tkun fuqi. Sewwa, issa xorta l-anointing tkun fuqi, imma jiena ma nkunx qed nirrispondi l-istess qabli wara ma jkollix ħabed in-nies. Tifhmuni. Tifhmu Alla huwa s-sopranaturali ngħadni fin-naturali għad nibda il-ġisem. Sewwa. Din mara
Tgħid li brother, tgħid li l-Spiritu tal-Mulej għalli biex nagħmellek check. Għandli għax il-Mulej għalli li għandek bżonn ċertu flus. U għattila, yes please, għattila, thank you sister, u ma għatlix kem. U naqbad il-ċek u ħanara naqra kem, u da fruħid zero, so. U għalaqtu malajr. U jina naħseb ta' €100 offering. Praise God. Immur id-dar un sip minn mara wahda $1,000 kien dak iż-żmien. Offering, dak kien ħafna żmien, ħafna flus ta' 15 sena ilu. Biex iħallas il-flus kollu li kelli bżonn iħallas għat-trip lura, l-muru lura. Li kieku jiena ma kon sensittiv għall-Ispirtu tal-Alla, kont nimmissja barka finanzjarja li Alla kien jaf li jiena kelli bżonn. It-testjali l-paċenzja dak il-ħin, għax fin natura ma kellix aptita. Sewa? Ma jfissirx għax jiena bnedem tal-la dejjem għandi aptit in-nies. Xi kultant m'għandix aptit nies. Xi kultant għandi aptit Playmobil, that's it. Jew xi Superman and Lois. Just relax realmenti. Da kollu se saħwa hija di, ismawni. Illum tlabna biex il-mulej, jiena tilkom naqraw l-aħħar skrittura? Rajni l-aħħar waħda? Għadna ma rajniex l-aħħar waħda ma naqraw l-aħħar waħda sa. L-ewwel Timotju 4 ma laj, molwe. Halleluja. Issa jekk inti tisbalja, itgħallem minna. Jekk inti taħseb li forsi Alla għal xi ħaġa u ma kienx minn Alla, number 1, ħan iċċara. Alla mhux ħajjgħidlek mur itlaq il-mara tiegħek u għandi oħra lik. Biex din tinsema tad-daħk imma ġrat. All right? Nista' nassigurak li ma jkunx l-Ispirtu tal-Alla imma l-Ispirtu tal-Antikrist minn l-infern. U jekk wasal biex inti tisma' dak it-tip tal-eħen u qed tenternejnjah tiġabelak. Mela fl-ewwel Timotju 4 mela jekk tagħmel żball, itgħallem minnu. Għalmen uża dak l-iżball bħala esperjenza ta' talima. Halleluja. Itlob il-mulej, il-mulej kellimni b'mod li jiena nifmek. Serħila tiġa jafa, ma tista' titlobil. Alla qatt mu ħajjiqaf jixxenna ikelmek. Xi kultant anka s-silenzju tal-Alla qed ikelmek. Xi kultant din itellimta b'esperjenza u anka fil-Bibja. Xi kultant is-silenzju tal-Alla Alla tkellmek. Alla jixxenna għalik bħala maħbub li jrid jorik sigreti tal-patt tiegħu. Salmi 25 vers 14. U fis-Salmi 16 vers 7, 17 vers 3 u 63 vers 6 l-Iskrittura titkellem kif Alla jitkellem matul il-lejl, mhux matul il-lejl biss, ma jitkellem matul il-lejl għax inkunu aħna nkwieti ħafna drabi, konna calm down. L-aħħar Skrittura nitolbu. L-ewwel Timotju 4 vers 2. L-Ispirtu jgħidilna ċar li fl-aħħar ta' żmien xi wħud jitbedu mill-fidi u jagħtu widen għall-ispirti qarrieqa u attenti. U għal tal-jiem tax-xjaten. Daw jisfaw mqarqa, jiġu mqarqa żvijati. Minn nies giddieba ġifieri jibdew jemnu l-gideb li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Ismgħuni aħwa u nieqafaw. Il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza, jiġifieri daw it-tip ta' nies li ovvjament qed jagħmluha fil-ta' Kristjani, il-kuxjenza tagħhom tarxuha. M'għadhomx jiddixxernu il-vuċi vera tal-Alla. Il-ħadida, il-marka ġifieri meta inti kont taħraq annimal, kont timmarkah, ġeneralment ikun jew xi skjav jew xi annimal jimmarkah bil-ħadida. Sewwa branding. Il-bniedem li wasal f'dak il-post fejn il-kuxjenza tiegħu ġiet immarkata bil-marka tal-ħażen, jiġifieri dan min jaf kemm il-darba qallu le Alla, le ma rridx, ma nobdix, nirribella, il-kuxjenza tiegħu issa daqshekk ittarxel. Għodu attenti. Xettilkom li imxi fil-imħabba, imxi fil-fidi, imxi fil-maħfra,
imxi fl-Ispirtu Santu ħares lej il-frott tal-Ispirtu Santu. Imxi fih dak. Ħalli inti żomm il-kuxjenza tiegħek safja biex bħal Pawlu nkunu nistgħu ngħidu f'Romani kapitlu 9 vers 2 li l-Ispirtu Santu qed ikellem il-kuxjenza tiegħi. So and so. Alleluja. Amen. Alleluja. Ejja nitolbu. Nitlob miegħi issa stess. Mister Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Grazzi li inti tallimni. Inkun sensittiv għal vuċi tal-Ispirtu Santu. Inti trid tkellimni malej. Inti għadek titkellem mal-poplu tiegħek. U llum nitolbok għatini kuxjenza sensittiva biex nismak dak li tkun qed tgħidli u tmexxini. Mulej aħfilli fejn jien ma bdejtekx. Ferjas li jien kont naf li qed inkun diżobbedjenti. U mulej Qaddis millum il-qudiem. Meta tkellimni, inkun pront biex nisma' sew, narbel dak li tgħidli u nobdih u nwettqu. Aħsilli mulej il-kuxjenza tiegħi. Aħsilni mulej bid-dem Qaddis tiegħek biex jien inkun nista' nimxi fid-dawl tiegħek, fil-verità tiegħek u ma nkun qatt imqarraq bl-ebda mod. Inti jett li n-naġ tiegħek jisimgħu leħnek. U llum jiena tiegħek u inti r-raj tiegħi. U għalhekk qed nistenna u qed nippretendi li jiena ħankun kapaċi nisma' il-vuċi tal-Ispirtu Santu u nobdija. Dan għall-glorja tiegħek Missier. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Alleluja. Amen. Ejja nqumu bil-wifqa żi saħwa. Jekk hawn xi ħadd hawnhekk illejla jagħti ħajtek il-Ġesu, jekk forsi ma nafx jekk hawnx minnkom ġodda, jekk inti tara dan il-video illejla fuq YouTube, Facebook, u tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. L-ewwel trid tkun imwieled minn ġdid biex iktar tkun kapaċi tisma' l-Ispirtu Santu jkellmek. Għajdi talba warajja biex inti tagħti ħajtek il-Kristu tkun salvat. Jitolbu miegħi. Mister Qaddis, grazzi ta' ibnek Ġesu, kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Aħfilli d-nubiet imulej. U millum il-qudiem mexxini fit-triq tal-verità sħiħa tiegħek. Fejn jien nibt kontra tiegħek aħfilli u aħsilni bid-dem glorjus tiegħek u għamel minni dak li trid int. Millum il-qudiem jien niddikjara li jien ta' Ġesu Kristu. Ġesu li bentalla l-ħaj, li metalija fuq is-sarib u rxoxta ma' tielet jum. Nirringrazzjak mulej, kompli mexxini fit-triq tiegħek fuq il-kelma tiegħek għall-glorja tiegħek Missier f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għeddik it-talba l-ewwel darba l intum inti salvat, imwieled minn ġdid, Alla huwa Missierek, Ġesu għas-Salvatur tiegħek, kompli ikber fil-mulej. Ejja naqgħod magħna kull nhar ta' 4 u nhar ta' 6 fis-7 u l-ħadd fil-10. Ipija God bless you, narawkom is-service il-miss.